Lourdes Aġus, ta' 7 tfal minn Raħal Ġdid, instabet maqtula fuq is-sodda tal-appartamenti li kienet qed tgħix fih qrib il-ġimnejżja fi triq F Tortel f'Raħal Ġdid. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet qalu li mill-awtopsja li saret matul il-jum irriżulta li l-mara mietet f'Gatta. Il-Pulizija arrestat immedjatament lis-sieħeb tagħha, Michael Emanuel mill-Kosta tal-Livorju, u qed qisu bħala suspettat ewlieni bil-qtil ta' ommi t-tlet uliedu li kienu għadhom f'ħalib ommhom fi snierhom. Fil-waqt li għal-bidu der li l-mara mietet b'kawża naturali għax ma derux sinjali ta' violenza fuq ġisimha, aktar tard mill-awtopsja irriżulta li l-omm kellha marki fuq onqa u dara mbenġel. Lourdes Aġus instabet mejta minn omma l-ħabta tas-7 ta' Sibt filgħodu, wara li qalba ħebrita li kien inqalala xi ħaġa. Ġirien li tkellmu ma' News li kien minn tal-ewwel fuq ix-xena ta' delitt qalu li skitta filgħodu nkiser bl-ajjat tal-omm li ħarġet tajjat li qatlula lill-binta. Qalu li di ma kienitx l-ewwel darba li spiċċaw bil-pulizija fi triq tagħhom minħabba storja twila ta' violenza domestika bejn il-koppja. Il-pulizija ġew informati bil-każ għall-ħabta tas-7 u meta marru fuq il-post sabu l-sieħeb tagħha li għal darba darbtejn insista li kienu li saba bla ħajja u li prova jqajjimha iżda kien kollu għal xejn u ma sabuh fl-appartament iżhom tarbija ta' 3 xhur. Fil-ħin li l-pulizija kienu fuq il-post, ir-raġel der kalm iħares fil-vojt bit-tarbija fidu bil-qeda fuq it-taraġġ. Ġie arrestat u tieħed lejn il-kwartieri ġenerali tal-Pulizija għal aktar starriċ. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija qalu li l-mara kienet għamlet sensiela ta' rapporti ta' violenza domestika fil-passat, bl-aktar wieħed riċenti sar jumejn ilu minħabba nuqqas taqbil dwar il-manteniment ta' 3 uliedhom. Intant, il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali Alfred Grixti ikkonferma ma' News li t-tifel ta' 3 xhur li kellu fidu sieħeb tal-Lourdes jinsab fidejn l-Aġenzija Appoġġ u qed jippruvaw isibulu post fejn jgħix. Spjega li f'ċirkostanzi bħal dawn tibda analiżi biex jistabilixxu jekk il-qraba tat-tifel u mhix affidabbli biex jieħdu l-kustodja tiegħu. Madankollu b'mod immedjat mistenni li jinstablu post f'dar tat-tfal jew anki fostering. L-Aġenzija Appoġġ għaddejja wkoll bi proċess delikat ħafna biex ħaddiema soċjali jarfu li s-sitt ulied l-oħra bil-mewt ta' ommhom Lourdes. News jinsab informat ukoll li fl-aħħar jiem l-omm talbet lill-qrabata biex jieħdu ħsieb liż-żewġ uliedha l-oħra. Dan wassal biex il-qorti titlob li tinħareġ ordni ta' ħarsien fuq it-3 tfal tal-koppja. Fuq ix-xena tar-reat is-sibt filgħodu kien hemm numru ta' uffiċjali tal-Pulizija mit-taqsima tal-Forensika u tal-Investigazzjonijiet Kriminali, flimkien mal-Maġistrat Estrid Grima li ħatra diversi esperti biex jassistuha fl-inkjesta li appuntat. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija jitmexxew mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali u mill-Pulizija mill-Asta ta' Raħal Ġdid li qed iqisu l-każ bħala omiċidju.